Sparatura tard l-4 fil-għaxija ħallit raġel ta' 27 sena Mejjet u żagħżugħ ta' 17-il sena ferut l-Isptar. Iż-żewġ tirġiel huma kuġini ta' xulxin. Kien l-ħabta tal-11:15 fil-għaxija, meta fi triq il-konvoj ta' Santa Marija fl-Imqabba waqfet f'nofsa triq karozza li fiha kien hemm raġel btir f'rasu li ġie ċertifikat mejjet fuq il-post u żagħżugħ ferut b'żewġ tiri. One News kien l-ewwel fuq il-post hekk kif bdew jaslu l-qraba. Fuq il-post kienet hemm xi nies li kienu għadhom kemm segwew spettaklu pirotekniku tal-Festival Internazzjonali tal-Lob tan-Nar. Mal-ħin sar magħruf li r-raġel Mejjet kien Saviour Gaffarena u żagħżugħ ferut kien Vince Gaffarena. Fl-Imqabba stajna naraw preżenza qawwija ta' pulizija u anki esperti forensiċi li ppreservaw ix-xena. Intant il-ħamis filgħodu One News żvela li brabta ma' din l-Sparatura ġew arrestati numru ta' persuni. Dan ġie kkonfermat ftit tal-ħin wara f'konferenza tal-aħbarijiet fil-kwartieri ġenerali tal-Pulizija fil-Furjana. Il-kelliem għall-Korp tal-Pulizija Brandon Pisani spjega li għall-ħabta ta' statejn ta' filgħodu ġew arrestati 4 persuni f'ħidma konġunta bejn il-Pulizija tad-Dipartiment tar-Reati Maġġuri tal-Special Intervention Unit, tar-Rapid Intervention Unit, tat-Traffiku u tad-Distrett. Ftit inqas minn 3 sigħat wara iċċirkondaw xi residenzi fil-qasam tad-djar ta' Ħal u hemmhekk ġew arrestati żagħżugħ ta' 19-il sena u ieħor ta' 18-il sena illi huma il-prime suspects. Aparti dawn iż-żewġ prime suspects, il-Pulizija qiegħda wkoll iżżomm żewġ persuni oħra, raġel ta' 17-il sena u mara ta' 21 sena illi qegħdin jgħinu fl-investigazzjonijiet tal-Pulizija. Kien spjegat kif daħlet telefonata fil-control room tal-Pulizija li fil-bypass tal-Imqabba kien hemm xi persuni feruti. Il-Pulizija u tim mediku li ntertaw kienu fuq il-post minħabba l-Festival Internazzjonali tan-Nar li kienet isir triq il-bot minn fejn waqfet il-karozza semgħu il-ħorn tal-karozza tal-vittma jpaqpa fejn ħareġ ix-xufier u beda jgħajjad li sparawlu. Il-vittma il-raġel ta' 27 sena instab btir f'rasu waqt illi iż-żagħżugħ ta' 17-il sena li jittieħed Mater Dei intlaqat btir fuq ix-xelluk ta' sidru u ieħor f'wiċċu. Matul il-lejl iż-żagħżugħ ġie operat u bħalissa jinsab f'qagħda stabbli. Il-każ oriġina fl-inħawi ta' Ħal Millieri bejn triq iż-Żurrieq u triq l-Imqabba fejn instabu numru ta' skrataġġ u evidenza oħra marbuta mal-każ. Minn hemmhekk huwa maħsub li l-ferut saq lejn l-Imqabba u waqaf fi triq il-konvoj ta' Santa Marija. L-iskrataġġ li instabu ġew elevati min-naħa tal-esperti tal-qorti u qegħdin isiru l-analiżi bħalissa fuqhom f'dan il-mument sabiex ikun stabbilit x'tip ta' arma tan-nar setet intużat f'dan ir-reat. Huwa mifhum li kemm il-vittma u kuġinuh u anki s-suspettati huma magħrufa mal-Pulizija u fl-istess ċriki ta' reati. Fil-fatt mhux l-ewwel darba li ġew investigati fil-passat dwar reati varji. Il-motiv trid jiġi stabbilit u l-Pulizija qed tistenna li żagħżugħ ta' 17-il sena li jinsab l-Isptar ikun f'pożizzjoni li jiġi mitkellem mill-Pulizija. Biswit il-kelliem għall-Korp Brandon Pisani fil-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll l-Assistent Kummissarju responsabbli mid-Distrett Stephen Malija, l-Assistent Kummissarju tal-Investigazzjonijiet Kriminali Sandro Gatt u s-Supretendent Ramon Kassar mill-Iskwadra ta' Reati Maġġuri. Il-Maġistrat tal-Asa Viktor Għaxa qed imexxi l-inkjesta u l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.